magħna bi pjaċir il-komunità Musulmana f'Malta u verament aħna insellmu lil persuni kollha ta' kull reliġjon u nilqgħuhom magħna. Yes, sir. Illum nasib dinja ġurnata sabiħa u importanti għal pajjiż kollu u n-nies kollha huma mawdin fil-imħabba u fis-simpatija taħt it-tmexxija tal-eċċellenza tiegħu il-President tagħna u l-komunità tagħna wkoll, il-komunità Ahmadija Musulmana, aħna ġejna hawn biex nuru s-solidarjetà tagħna wkoll u nippreżentaw id-donazzjoni ta' 500 euro. Unaguralkom il-ħidma tajba u il-milidi tajjeb u s-sena mill-aqwa mimlija fer, paċi u s-saħħa. Grazzi mill-qalb. Grazzi, lilkom ukoll, grazzi. Kumment żgħir mill-President il-Komunità Musulmana. Komunità wkoll Musulmana f'Malta għax wara kollox għandna soċjetà inklusiva wkoll.